E kif qed jitfakkar is-sitt anniversarju mill-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, l-Aqda Repubblika flimkien mal-Fondazzjoni Falcone iffirmaw ftehim ta' kollaborazzjoni bil-għan li titkompla ġlida kontra il-mafja. Waqt id-diskors tiegħu il-President ta' Repubblika Robert Aquilina spjega li permezz ta' dan il-ftehim se jkun hemm sezzjonijiet f'mużewijiet li se jkunu dedikati lil Daphne Caruana Galizia f'Palermo, Ruma kif ukoll f'Bolzano. Dan sar possibbli wkoll permezz ta' ftehim mal-familja Caruana Galizia. Apparti minn hekk l-opra tal-arti blisem il-Risorto da Combattimento se jiġi misluf lir-Repubblika għal sena. Robert Aquilina ħabbar ukoll intlaħaq ftehim mal-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan li se jospita din l-istess opra tal-arti fi Pjazza Balluta. Waqt id-diskors il-President ta' Repubblika qal li jrid jintbagħat messaġġ qawwi ta' determinazzjoni, dan fil-waqt li sostna li se jkomplu jiġġieldu sakemm Daphne Caruana Galizia tkun rikonoxxuta tali eroj Maltija kif ukoll għaddejja tal-Istat Malti. Min-naħa tiegħu Alessandro De Lisi li tkellem fisem il-Fondazzjoni Falcone qal li l-mafja bis-sistema ta' kriminalità vjolenti ibbażata fuq korruzzjoni u klijenteliżmu tirrappreżenta l-ostaklu għal progress komunitarju. Huwa qal li minn 30 sena ilu l-hawn minn meta twaqfet din il-fondazzjoni dejjem kienet impenjata fil-promozzjoni tal-valuri u tal-ġlida kontra kull forma ta' mafja permezz ta' attività bla waqfin mal-iskejjel u ma' ditti kummerċjali. Alessandro De Lisi sostna l-parti tal-mużew li se tkun iddedikata għal Daphne Caruana Galizia se tkun ta' simbolu li jfakkar il-ġurnalisti assassinati jew medda għaliex kienu ħielsa, kuraġġużi u onesti.